Sodisfatt bl-iffirmar tal-ftehim bejn Ena Malta u Shanghai Electric, il-Ministru Konrad Mizzi kompla jispjega d-dettalji ta' dan il-ftehim waqt il-programm Sibt il-Punt fuq One Radio. Mizzi spjega kif il-proġett ta' Delli Mara 3, iġifieri tal-BWSC, se jimpjega fih ħaddiema tal-Ena Malta li se jkunu sekondati għal din il-kumpanija bl-istess kundizzjonijiet. Il-Ministru Mizzi tenna li fl-Ena Malta kien hemm kważi biljun euro dejn, b'130 miljun euro f'sisa mhux imħallsa. Li kieku ma ġibniex ta' 320 miljun ġewwa l-Ena Malta, l-Ena Malta kienet tkun insolvent, ma konniex inkomplu. Ma kienx ikonna biżejjed flus biex nibqgħu għaddejjin biex inħallsu s-sisa. Dik hija r-realtà u s-sitwazzjoni li ġabna fiha Gvern Nazzjonalista. Għal kritika tal-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil, Mizzi saħaq li fil-kuntratti firmati il-Gvern żamm dritt li jixtri l-elettriku skont kif ikun l-aħjar għalih. Għaldaqstant, għal kontrarju tal qal Busuttil, mhux se nħallu l-iswiċċ f'idejn ħaddieħor. Il-kumpanija Ċiniża bl-uffiċċju tagħha f'Malta se tkun qed taħdem fost l-oħrajn fi proġetti ta' enerġija nadifa fl-Ewropa u fir-reġjun li permezz tagħhom il-ħaddiema Maltin se jingħataw taħriġ apposta filwaqt li l-Ena Malta iddaħħal 30% tal-qlieħ. Fuq kollox Mizzi nnota d-differenza bejn dan il-Gvern u ta' qablu. Ena Malta li ġejja fuq sisin sodi b'investiment ta' 320 miljun euro minflok 1 euro kif qal Tonio Fenek. Ena Malta miftuħa u b'saħħitha minflok tarzna li jingħalqet. Ena Malta b'saħħitha l-futur li se timpjega nies minflok Ena Malta l-kub tiegħha. Ena Malta li se tibqa' issaħħaħ lilha nnifisha u tinvesti barra minn Malta u ġib iktar xogħol lejn Malta kontra issi Malta pereżempju li huma l-qwa kisruha.